L-Unjoni Ewropea trid tibqa' reżiljenti u effettiva f'ambjent ġeopolitiku li qed jinbidel b'mod kontinwu malajr u li riżultat tek qed iħalli impatt fuq in-negozji u l-kompetittività, speċjalment għal ekonomiji żgħar bħal ta' pajjiżna. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti ma' TVM News fil-Belġju, mumenti wara li intemm summit informali mal-mexxejja Ewropej li ddiskuta t-tisħiħ tas-suq waħdini u l-kompetittività Ewropea fit-tul. Dr. Abela qal li fost it-temi ewlenin diskussi f'dan is-summit kien hemm l-enerġija. Ħafna semmew fuq l-isfidi tal-prezz tal-enerġija li reġa' tela il-fuq ħafna l-fatt li m'għandekx unjoni tal-enerġija wkoll u kemm kienet allura li hija d-deċiżjoni ta' pajjiżna f'dawn l-aħħar snin li b'mod kostanti żammejna l-prezz tal-enerġija stabbli. Il-Prim Ministru qal li tema oħra ewlenija fid-diskussjonijiet ta' dan is-summit informali kien hemm l-intelligenza artifiċjali. Hawnhekk semma l-importanza li tal-budget għal din is-sena lill-AI. Niċċara mhijiex qed hemmhekk biex tieħu l-postijiet tax-xogħol ta' xi ħadd, anzi. Se tkun qiegħda sservi biex toħloq postijiet tax-xogħol aktar attrajenti dħul aħjar għal ħaddiema tagħna, naturalment wieħed irid jagħmel ir-reskilling u l-upskilling fil-ħiliet tiegħu, imma nemmen ukoll li dik li forsi wieħed qed iqisuha bħala sfida jien nemmen hija l-aqwa opportunità tal-ġenerazzjoni tagħna. Din il-laqgħa saret fuq stedina mill-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa biex il-mexxejja Ewropej jiddiskutu t-tisħiħ tas-suq waħdini u l-kompetittività Ewropea. Matul id-diskussjonijiet l-eks Prim Ministri Taljani Mario Draghi u Enrico Letta taw il-perspettiva tagħhom dwar dawn iż-żewġ temi prinċipali. Irridu nibqgħu nikkapitalizzaw mill-vantaġġi tas-suq waħdini u tara kif, pereżempju, ftit tal-jiem ilu l-IMF jagħti deċiżjoni fuq stat membru wieħed biss, inserta dak ta' pajjiżna Malta, illi r-reviżjonijiet li jagħmel solitament ta' kull sena fuq l-ekonomija ta' kull pajjiż. Fil-każ ta' pajjiżna l-uniku stat membru se jibda jagħmilhom kull sentejn. Tant huwa fiduċjuż fuq il-mod kif se tkompli ġib ruħha l-ekonomija tagħna u tagħna dik iċ-ċertifikazzjoni sas-sena 2030 li konna l-uniku stat membru illi mhux se jibqgħu jiġu kull sena iżda kull sentejn. Intant waqt l-indirizzat lil mexxejja Ewropej fl-istess summit, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola enfasizzat il-ħtieġa li l-Ewropa taġixxi issa biex tibqa' kompetitur globali. Dan is-summit informali li sar hawnhekk il-ħamis fil-Belġju ninsabu ma' 80 km bogħod mill-kapitali Brussell, propju fil-kastell li qed jidher warajja, mistenni jservi ta' gwida għat tfassil ta' diskussjonijiet li ser isiru ix-xahar id-dieħel b'mod formali imbagħad fil-Kunsill Ewropew. Fejn anke hemmhekk il-Prim Ministru Malti Robert Abela mistenni jingħaqad mal-mexxejja Ewropej l-oħra biex flimkien jiddiskutu triq il-quddiem fejn tidħol il-kompetittività Ewropea u anki r-reżiljenza ekonomika. Trisha Falzon mill-Belġju għal TVM News.